Għal-ħabta tal-4 tal-4 nirien ħakmu residenza fin-Naxxar bil-konsegwenza li spiċċat inqerdet il-parti ta' wara tal-istess residenza, inkluż il-kamra tal-bejt. Flimkien mal-pulizija li magħha naqdet ambulanza bħala prekawzjoni, immedjatament fuq il-post waslu membri tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jitfu n-nirien li ħakmu dar fi triq Ser Arturo Merċieqa fl-inħawi ta' San Pawl tat-Tarġa. Min informazzjoni li kiseb Net News, jidher li l-ebda persuna mweġġed f'dawn in-nirien bil-Pulizija tad-Distret tan-Naxxar għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha. Sissa għadha mhix magħrufa l-kawża ta' dawn in-nirien li ħalla ħsarat konsiderevoli fir-residenza b'għadd ta' twieqi mkissrin u saħansitra nħarqet kompletament il-kamra tal-bejt filwaqt li l-panelli ġarbu ħsarat konsiderevoli. Sorsi ta' Net News qalulna li n-nar beda min-naħa ta' wara tad-dar u nferex għal parti tan-nofs tad-dar u għal fuq il-bejt. Bir-residenti tad-dar kienu mejjuna biex jiġu evakwati hekk kif inqabdu fuq il-bejt. Intant, bħala prekawzjoni wkoll inħarġu 5 ċilindri barra mir-residenza li ma' ċilindri fortunatament ma ntlaħqux mill-nirien.